F'konferenza li għalija kien preżenti rappreżentanti minn kull kunsill f'pajjiżna ġimni di aktar makkinarju għat-tindif li għadem bl-elettriku biex issa jiżdied ma' dawk li diġà bdew jintużaw. Permezz dan il-makkinarju qed jiġi żgurat proċess ta' ndafa pubblika aktar effiċjenti u nqas strapazz fuq il-ħaddiema tad-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni. It-tnedija saret mis-Segretarju Parlamentari responsabbli Glenn Bedingfield fil-preżenza għad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni Ramon de Guara. Fl-aħħar sentejn ġew investiti kważi 17 miljun euro biex bekk jinxtraw 160 biċċa makkinarju ġdid. Aktar minn 90% minnhom jaħdmu bl-elettriku, f'pass ċar lejn prattiċi aktar sostenibbli u favur l-ambjent. Fost it-teknoloġiji l-ġodda ġew introdotti wkoll robots marittimi li se jgħinu fit-tindif tal-Pratana, intiżi biex jtejbu l-kwalità tal-ambjent marittimu fil-pajjiż. Id-Direttur Ġenerali Ramon de Guara spjega kif l-adozzjoni ta' teknoloġiji ġodda u investiment dirett fis-settur tas-servizzi pubbliċi tagħna u elenka kif it-teknoloġija se tkun dejjem għodda f'idejn ħaddiema biex ikomplu jagħtu servizz aħjar u aktar sostenibbli fil-komunità. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari spjega l-importanza ta' sforz kollettiv biex lil pajjiżna nieħdu ħsiebu għax l-indafa tejb il-kwalità tal-ħajja u ġġib il-progress.